Malti qabel kont ħallinniet. U warġajna qegħdin hawnhekk, sinjuri, u jekk taraw xi ħaġa fejn għandkom tibgħatu jenna? Hawnhekk. U l-kelma li din is-sena qiegħda fuq ħalq kulħadd taf x'inhi? Muqran. Ħara liħor, kif ħareġ, bis-serja ta' enti. Mhux għal kulħadd ta' qed ngħidu għal Ridley Scott fuq dak li qal illi ma jiġix holiday hawn Malta raħ. Malta is a treasure trove of architecture. I wouldn't advise going there on holiday and no Maltese in the area. Ġewwati ta' Ridley Scott. U ħanajlek isma' minni, Ridley tiġix holiday għax Alla ħares għatmur tikol u ssib xi waiter Malti jirranġuak. Fem jista' jiġi minna. Għala. U għax biex issib waiter Malti llum il-ġurnata rari, saħret rari ħafna. Naraw xrajna? Xrajna. Hi, xrajna u kemm rajna dil-ġimgħa. Ejja, tejna, xrajt. U Claudette, Claudette reġgħet għamlitha. Kienet ilha ma tara n-nies qudiemha u jiċafxfula. Żmien twil, Insomma, u video ieħor li xokkja lil kulħadd kien ta' dan il-gender reveal. Eħa naraw. Jiena l-mami u naħseb li inti girl. Jiena d-dadi u naħseb li inti girl ukoll. Jiena nannu naħseb li inti girl. Jiena nanna u naħseb li boy. Jiena nanna u naħseb li inti girl. Oriġinali nitħajjar jiene. Mela, Salem, Sander. Imma immaġina ku jkun ħajkolli tifel bħalek inġi fil-ħmar. Ejja, kompli, xrajt. Leħi, xej ma rajt iktar, għalix għamilt weekend niprofa nirkupra minn New Year's Eve, so daqsek naqtaw. Għax, mux uħos nisiw. Għax ix-xjentisti qed jaħsbu li din is-sena 2025 hija s-sena fejn jista' jkun ħanamlu l-kuntatt mal-aljeni. Qed jaħsbu vera. U aħna l-Maltin, isu dejjem ġejna naqra għala bibna minn dil-biċċa ġmul tal-ispazju. Kemm sejjes ball għandna tim ta' astronauti qegħdin. Standby? Mela, da kien hemm xi tender u missjajnieh, imma hemm qegħdin ara għandna l-astronauti. Good evening, kif inti? Good evening. Ma lissa aħna l-astronauti Maltin qegħdin nippreparaw ruħna biex nibatu kaxxa fl-ispazju. Kemm idea tajba proġett, u kurzitax qed titfa' fil-kaxxa. Affarijiet li xi nisibuhom jgħidu mill-ewwel aħna Maltin, ovvjament ma nistax ngħidlek għax huma affarijiet sigriti ħafna, ġifieri ma nistax Ora, xie tkun taf? Għajdli ngħidhom. Mela, jiġifieri tkun ma tibgħatu din il-kaxxa fl-ispazju biex jekk isib alien ikun jaf dwar Malta. Mhux se tibgħatu eżatt. Ħanbdew billi nibgħatu ovvjament ritratt tal-prim, ritratt ta' Bernard, just in case għall-prim u vice versa. Mbagħad nibgħat statwetta ta' San Pawl biex mill-ewwel nindunaw li aħna nsara u magħhom il-lifa ħajja biex milla ma jgħaddilhomx magħhom illi jista' jkun ħanibdlu ir-reliġjoni x-reliġjoni tagħna hija tajba tħalli nagħmlu li rridu, u allura għaliex għandna nibdluha. Sewwa, se titfgħu iżjed. Imbagħad ħanitfgħu daqsxejn mappa ta' Malta, għamilt toqba żgħira fejn forċan bħejja ma nafx eżatt kif ħatiġi. U mbagħad għandi il-mużika. Prost, x'fa titfgħu? Sidi ta' Freddy Portelli. Ma fajtilhom ieħor ta' jira l-osko għaliex nemmen ilek jaraw which Freddy biss l-aljeni jgħidu daw bħal da ma jkunx irdu jiġu allura jaraw ta' jira taf kif tħalli. U mbagħad naħseb ċintarin ta' ċarzurona xi ħadd tridu. Kulħadd ikollu hija. U x'iktar? ħaxixa, mela ħana Malti magħrufin għall-ħaxixa. M'aħniex magħrufin, ma tippassiġġa fejn tippassiġġa lilha x-xogħol, allura ma rridhomx jiġu hawnhekk ħażdu fimt. Sewwa. Imbagħad forsi xi ħaġa tal-ikel. Imma tittoqgħod attenta x'da min jaf mhix issa tgħaddit il-kaxxa allura rid nażel xi ħaġa li ħaddum ħatibqa' hemm. X'taqtilhom allura x'taqta nkella u ġej. Jien il-pastizz ta' Roger. Imma dak ħajaqta biżmien. Allura. Jiġi mbagħad il-pastizz tan-nanna.
għandu żmien, imma xorta du pastit. Ejja, xiktar. Issa mbagħad qatt nipprova naħseb għax qatt l-aħjar nibatulhom xi forma ta' filmat biex ikunu jistgħu jisom jarawna mixin u niċċanin u fimt. U x'ħanibatilhom? Nbatilhom serje, u ħanibatilhom xi ħaġa tal-PBS għan-net imma jieħduh aħna u għan nibatulhom. U ħanibatulhom xi ħaġa serja, xi ħaġa li xin jarawha japprezzaw il-Malti kif inhu. Tipo? Klassi għalik. Nisperaw falla illi dil-kaxxa ma jsibuwiex, ngħidlek jiena. Ma tistax tgħid jew ma tistax tgħid. Isma' ħanajlek di biss. Taf li darba batu xadina fuq flajru. Jiena jekk baqra jibatuha fl-ispazju jew fuq il-qamar, taf x'tajt ma li tasal? Jekk baqra tasal fil-qamar, ma nafx ma xtajt. Muuu. Ta' għada.